Matul il-jum tas-Sibt Caritas Malta fl-imkien ma' Kite Flyers Malta organizzaw attività ta' tajr sabiex iqajmu aktar arfin brabta mal-epilesija. Din l-attività kienet ippjanata li ssir fit-8 ta' frar, però minħabba it-telfa ta' Monsinjur Viktor Grek l-attività kellha tiġi posposta. Net News kien preżenti għal dan l-avveniment fejn tkellimna ma' Janet Mifsud li hija konsulenta fl-Assoċjazzjoni tal-Caritas Malta Epilepsy fejn spjegat lan ta' dan l-avveniment kif ukoll dwar il-kundizzjoni tal-epilessija. Illum il-Jum Internazzjonali tal-Epilessija fil-fatt huwa l-Jum Mondjali għal persuni li għandhom dil kundizzjoni li hija komuni ħafna, nies ma jindunawx li hawn iktar minn 1% ġvew Malta nistimaw li hawn ma' 5,000 persuna li għandhom dil kundizzjoni. L-għaqda tal-Caritas Malta Epilepsy Association hija da volontarja naħdmu għandna l-membri, nqasmu ktar arfin, namlu call talks, morru fl-iskejjel. Dell-istazzjon tkellem ukoll ma' Frank Portelli li huwa il-President ta' Caritas Malta Epilepsy illi wassal il-messaġġ tiegħu rabta mal-epilessija. Illum qegħdin niċċelebraw il-Jum Dinji tal-Epilessija. Propjament konna ħan niċċelebrawh is-Sibt li għadda, imma minħabba l-mewt ta' Monsinjur Viktor Grek kellna nittrasferuha. Din il-Jum Dinji tal-Epilessija dejjem isir it-tieni tnejn ta' frar ikun viċin San Valentino għax San Valentino huwa l-patrun tal-epilessija. Thomas Abdilla, dilettant tat-tajr, spjega kif dan id-delizzju waslu biex saħansitra jieħu sehem f'kompetizzjonijiet barra minn xtutna. Dina kkontattjawni biex nagħmel dil-event qegħdin bħala aħwa fil-grupp aħna qegħdin Kite Flyers Malta. Jien ovvjament nagħmel tajr delizzju tiegħi nsifar barra minn Malta wkoll għall-festivals. Niddisinja u nħid jiena wkoll E kif fl-10 ta' frar id-dinja fakret il-kundizzjoni tal-epilessija matul din l-attività bosta familji, anzjani u turisti setgħu japprezzaw numru ta' wirjiet tat-tajr.